l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. F'Birkirkara quddiem il-partitarji tiegħu il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech mill-ewwel der li ħajamel diskors isteriku. Fostajjat u attakki għalli għandu in-nazzjonalisti ta' kwalità. Għanna nazzjonalisti li huma ta' kwalità! Grech attakka kemm felaħ il-gvern. Skontu mu jsir xejn brabta mal-inflazzjoni anke jekk il-prezzijiet stabbli tal-enerġija u fil-prezzijiet ta' 400 prodott essenzjali tal-ikel huma fis-seħħ. Imbagħad infexx jattakka lill-Prim Ministru. Fi stqarrija l-Partit Laburista nnota kif il-kap tal-Oppożizzjoni li qatt ma ħallas it-taxxa qabel daħal fil-politika u nqabad huwa l-uniku li għandu spjega xi jagħti. Mhux biss minn fejn ġab dak li għandu iżda minn fejn ġab biex ħallas dak li ma ħallasx għal ħafna snin. Bernard Grech infexxa jattakka lill-Prim Ministru fuq rapport fis-Sunday Times li juri tweġibiet inekwivoki tal-Prim Ministru dwar tħul mill-ħidma legali tiegħu u Times ippubblikat ukoll dokument mill-bank li juri kif il-kontijiet tal-Prim Ministru huma ddikjarati li huma tajba. L-istqarrija wieġbet l-attakk ta' Bernard Grech li għamel snin twal ma jħallas it-taxxa u nnutat li l-kap tal-Oppożizzjoni anka fil-kritika jiġi konfus filli attakka lill-Prim Ministru għax kellu ħafna xogħol u filli isaqsih ħadem. Kontrarju tal-kap tal-Oppożizzjoni il-Prim Ministru qatt ma kellu kwistjonijiet mal-awtoritajiet u jista' jifhem in-nies għax ħadem u ħallas it-taxxa. Għalhekk żamm il-kontijiet u l-prezzijiet stabbli u għal-moħħ wara qatt kbir ta' miżuri soċjali li jgħinu n-nies. Miżuri l-Oppożizzjoni dejjem tkun kontrihom, saħaq il-Partit Laburista.